L-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għal budget tas-sena d-dieħla kienet li l-Partit Nazzjonalista se jkun fil-Gvern. Huwa qal dan ftit minuti biss wara li l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana temm id-diskors tiegħu tal-budget. Il-PN se jkun fil-Gvern. Il-kap nazzjonalista b'mod konsistenti xeret kritika negattiva fil-konfront tal-budget li tħabbar dan minkejja li bosta faħru l-miżuri tal-Gvern li tħabbru tnejn fil-għaxija. Minkejja li l-pensjonanti nataw żieda ta' 12.50 euro fil-ġimgħa fil-waqt li l-Gvern alloka aktar minn 600 miljun euro biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli u bekk jassigura serħan il-moħħ, Bernard Grech qal li naqset l-għajnuna. U l-għajnuna flok tiżdied tonqos. Sostna wkoll il-Gvern ma ħabbar xejn ġdid. Tana more of the same. Grech kien iżolat ukoll fil-kritika tiegħu fil-konfront tal-miżuri li tħabbru għas-settur edukattiv. Dan hekk kif minkejja li msieħba soċjali bħal MUT faħru miżuri bħal dik tal-laptops ġodda għal tfal fis-7 sena u tlestija ta' xogħlijiet u rinnovar f'aktar skejjel, il-kap nazzjonalista għalhekk. Edukazzjoni ma semma kważi xejn. Intant Bernard Grech kien mistoqsi wkoll dwar il-pre-budget document tal-Partit Nazzjonalista, dokument li qala kritika kbira mill-medja indipendenti. Però ma sabux żbalji fl-istrateġija, ma sabux Għallu li kopjajtu l-miżuri. Ma sabux żbalji fil-miżuri illi aħna fil-fatt qegħdin. Għallu li ma spiegajtuhomx tajjeb, Dr. Grech daw. Għallunniex illi hemm problema fil-pjan ekonomiku tagħna, għallunna li sabu xi spelling. Siti ta' media indipendenti bħal Malta Today innutaw kif il-proposti tal-Partit Nazzjonalista fil-pre-budget document kienu propjament dak li proponew l-imsieħba soċjali mingħajr ma l-Partit Nazzjonalista ta' spjegazzjoni aktar dettaljata jew saħansitra jiddikjerax jekk dawn għamilhomx tiegħu. Iżda Bernard Grech qal li hu sodisfatt għal kritika li qala. Il-pre-budget document tagħna huwa pre-budget document illi il-kritika li rċieva mill-medja li it-tini sodisfazzjon kbira li x'sabu iva żbalji fl-spelling.